Għad konferenza bit-tema il-futur fil-qasam tax-xogħol ġew diskussi diversi temi li għandhom xi jaqsmu mad-dinja tax-xogħol fosthom l-intelliġenza artifiċjali u t-tiġdid tal-ħiliet tal-ħaddiema. Il-Ministru fiħdan l-Uffiċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela indirizza din il-konferenza fejn qal li dan iż-żmien straordinarju jagħti l-opportunità sabiex nieqfu nippreparaw għall-isfidi tagħna. Sostna li l-pandemija ġabet magħha opportunità sabiex jiġu identifikati wkoll l-isfidi eżistenti fuq il-postijiet tax-xogħol. Il-Ministru saħaq li diskussjonijiet bħal dawn huma kruċjali sabiex isseħħ il-bidla li hemm bżonn fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministru Carmelo Abela aċċenna fuq il-ħtieġa ta' qafas legali li jibqa' jaġġorna maż-żminijiet tal-lum fejn id-dinja tax-xogħol qed tevolvi malajr. Il-mira hija li nkomplu nagħmlu diskussjoni li bdejna diġà li nbidlu liġijiet tagħna li fl-aħħar mill-aħħar nimmodernizzaw il-qafas legali tagħna. Qafas legali li jaħseb mhux biss għall-bżonnijiet tal-lum, imma wkoll li jaħseb kemm jista' jkun għall-bżonnijiet tal-futur. Allura importanti li jkollna qafas legali modern, qafas legali li nkunu komdi naħdmu bih isħab soċjali kollha, qafas legali li jgħinna nkomplu niżviluppaw l-ekonomija ta' pajjiżna fl-aħħar mill-aħħar ifisser il-ħolqien tax-xogħol. Il-Ministru spjega wkoll li x-xogħol għall-bidliet neċessarji huwa proċess twil iżda siwi. Sfidi oħrajn li d-dinja tax-xogħol tħallbat tixha magħhom, pereżempju il-bilanċ bejn il-ħajja u bejn il-post tax-xogħol. Il-Tribunal Industrijali li huwa importanti ħafna li naraw li jkunu effettivi u effiċjenti anke fid-deċiżjonijiet tagħhom meta jkollok il-menti mill-ħaddiema. Il-Ministru Abela temm jgħid li minkejja l-isfidi u l-ostakli li jinsabu quddiemna il-Gvern jinsab ottimist hekk kif dinja fejn ir-rata tal-qatt dejjem qiegħda tiżdied. Malta tinsab f'pożizzjoni stabbli fejn ir-rata tal-qatt f'Malta hija ferm baxxa meta kkumparata mal-medja ta' pajjiżi oħra. Fil-fatt f'Ottubru pajjiżna kellu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro għall-ħames xahar konsekuttiv. Il-Ministru qal li dan huwa r-riżultat li nkiseb minħabba r-reżiljenza u ħidma biżla tal-isħab soċjali flimkien ma' lajnuna bla waqfin tal-Gvern.